Il-Partit Nazzjonalista sar jibqa' affukat fuq in-nies bi proposti sabiex intejbu l-ħajja tal-familji Maltin u Għawċin. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'intervent qasir li jagħmel il-ħadd filgħodu fiż-Żejtun. Dan hekk kif matul il-jum tal-ħadd mit-tlieta ta' wara nofsinhar il quddiem ser tkun qed tiġi organizzata maratona ġbir ta' fondi bris il-Partit Nazzjonalista sabiex il-messaġġ ta' Gvern Alternattiv ikompli jissaħħaħ. Bernard Grech insista li preżentament il-Partit Laburista qiegħed jagħmel minn kollox sabiex jittantajx kell il-moral tal-Partit Nazzjonalista għaliex il-Labor innifsu jinsab medi jikkumbatti t-taqbit intern li għandu f'Kastilja u fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Minflok Grech saħaq li l-Partit Nazzjonalista jinsab maqut u joħroġ bi proposta waħda wara l-oħra bħat tneħħija tat-taxxa mill-ewwel 10,000 mill-part-time u l-overtime. Dan filwaqt li spjega l-mozzjoni li ser ikunu qegħdin iresqu l-kunsillieri dwar studju fuq il-carrying capacity. Propju din il-ġimgħa wkoll brabta mal-kwalità tal-ħajja saħansitra aħna ħabbarna illi il-kunsilliera tagħna ġewwa l-kunsilli se jkunu qegħdin jippreżentaw mozzjoni għal carrying capacity biex aħna nkunu nistgħu nimbuttaw biex isiru studji ħalli kull lokalità tkun taf xi żvilupp jista' jsir mingħajr ma jkisser itellef jarra l-kwalità tal-ħajja tan-nies. Anzi nassiguraw illi jkun hemm ippjanar siewi u tajjeb biex il-kwalità tal-ħajja tan-nies tkun priorità. Dan huwa il-Partit Nazzjonalista, din hija l-ħidma tagħna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Charles Bonello flimkien ma' uffiċjali tal-Partit u membri parlamentari oħrajn. Bernard Grech irringrazzja wkoll in-nies ta' Ħaltarxien, iż-Żejtun, is-Siġġiewi, Ħattart u tal-Gargur tal-li laqgħuh u ta' wkoll id-donazzjoni tagħhom. Dan apparti li rringrazzja wkoll lil dawk kollha li qed jagħtu s-sosten tagħhom lill-Partit Nazzjonalista.